Ix-xolta titjib li sar fit-toroq u junctions ta' pajjiżna tul dan is-sajf sewa lill-gvern 17 miljun euro. Dan qalu l-Ministru Ian Borch waqt konferenza stampa fejn ta' spjegazzjoni ċara dwar ix-xogħlijiet infrastrutturali li waslu biex issewwi qa jagħmlu inqas ħin fit-traffiku. Dr. Borch qal li bil-volum inqas ta' karozzi fit-toroq matul is-sajf, it-temp jippermetti aktar u għalhekk il-ħaddiema setgħu jimmassimizzaw ħinhom fuq il-lan tax-xogħol. Huwa qal li issa infrastruttura Malta se titfaħar sita fuq il-bini ta' 120 triq residenzjali. Qabel kienu responsabilta ta' kunsill lokali, kunsill lokali ma kellhomx, issa ħasab biex jagħmluhom il-finanzi, r-risorsi umani, u allura ħan intervjenu billi bħalissa qed nipprokurjaw, eventwalment fil-bidu ta' sanna nibdew nimplementaw. Għall-ewwel darba it-tenders tat-toroq tqasmu flimkien hekk kif fil-passat kien hemm anomaliji kbar. Hija xi ħaġa ġdida, ma nistgħux nibqgħu nittrattaw tender ta' triq li tiswa 100,000 u li fija jgħixu 20 familja ma tender ta' 70 miljun illi fih inti għandek l-ikbar proġett li qed isir fil-pajjiż jiġifieri tal-Marsa. Ma nistgħux nibqgħu nittrattawhom b'dak il-mod. U allura qed nikkonsolidaw għall-ġid tal-awtorità, għall-ġid anke ta' rizorsi umani illi għandhom il-kontratturi, però fuq kollox ħajgawdi l-poplu. Il-kap eżekuttiv ta' infrastruttura Malta spjega kif bħalissa għaddejn it-taħdidiet ma' bosta entitajiet oħra sabiex la darba jitlesta x-xogħol l-uċoħ tat-toroq jiqpaw mhux mit-tiefsa. Xogħol fejn aħna anki nikkoordinaw, niddiskutu ma' entitajiet oħra sabiex l-entitajiet ituna dawk li huma bżonnijiet tagħhom, dak li hija infrastruttura li waslet biex tinbidel, dik l-infrastruttura mhix tal-livell, ħalli meta kunu għaddejn bix-xogħlijiet aħna naċċertaw ruħna li dawn isiru s-servizzi u jinbidlu qabel ma nagħtu l-aħħar wiċċ tat-tarmak fi triq partikolari. Il-Ministru Borch fakkar li b'kollox sar xogħol fuq 18 il-junction u bniet mill-ġdid il-Marsa Hamrun bypass. Dan il-proġett ħalla l-frott mixtieq hekk kif il-ħin ta' stennija naqas b'aktar minn 40%. Ix-xogħol fuq il-Marsa Junction irranka ġmielu wkoll biex fix-xhur li ġejjin triq għal Domoro titwessa għal 10 karreġġjati. Dr. Borch spjega wkoll kif bħalissa infrastruttura Malta qed ħejji biex ikunu jistgħu jibdew ix-xogħlijiet fuq il-mini ta' Santa Lucia, triq Buqana fir-Rabat, triq ħal-Qormi u Central Link Project.